Ninsabu fi żmien li inqata' żebbuġ. Joe Grima u ibnu Emanuel għandhom 600 siġra ta' żebbuġ fil-Wardija mhumiex qegħdin jaqtaw frott ta' kwalunkwe imma wirt Malti huma parti minn proġett li beda 18-il sena ilu Semi Cremona meqjus fost l-ewwel kustodji ta' varjetà indiġena ta' żebbuġ. Siġar li għandna tagħna huma predominanti tal-varjetà tal-bidni. Issa l-varjetà tal-bidni hija razza partikolari ħafna u partikolari għaliex din razza evolvi ġewwa pajjiżna, ġifieri din razza għandha l-eruq tagħha ġewwa pajjiżna għal 20 kbar ta' snin. L-eruq ta' dawn is-siġar f'Malta huma antiki tant li minnhom ħaesmu l-irħajjel tal-bidnija ftit il-bogħod minn hawnhekk. Hija żebbuġa ma tantx ittik żejt. Imma l-palet tagħha tajjeb ħafna. Bħala qasru differenti mill-qas l-ieħor x'in tasal iż-żebbuġa isik ħasart l-inbit aħmar. L-isfidi ma jonqsux ewlenin fosthom in-natura li din is-sena xejn ma kienet ħanina mal-produzzjoni ta' żebbuġ. Għamlet sena xotta ħafna, allura l-ma tax-xita kellna vera ftit ikkomparat ma' snin ta' qabel. U x'kien is-siġar, ġifieri kienet sfida wara l-oħra, x'kien is-siġar kienu mimlijin bil-fjuri għal ħabta ta' April għamlet maltempata qawwija kienu irjieħ qawwijin ħafna u tajru ħafna mill-fjuri li kellhom. Għalhekk aħna stajna nirrekordjaw nuqqas tal-fuq minn 70% mis-snin ta' qabel. Mistoqsi kif qed jirrispondu għall-isfidi tat-temp Emanuel wieġeb li qed isaqqu aktar saħansitra fix-xitwa u qed jaħseb biex jarma l-qiegħ aħjar għas-siġar minħabba r-riħ qawwi. Minkejja liebes f'wiċċ u kliem Emanuel jinħass is-sens ta' kburija għal valur ta' din iż-żebbuġa Maltija. Prodott minn dawn is-siġar sar żejt rinomat mad-dinja kollha, anke f'livell internazzjonali bħal livell ta' konkorsi barra minn Malta fejn kien premju ta' l-ewwel 1% minn 900 żejt differenti ġewwa Londra. Għal missieru Liben hawnhekk huwa bħal ġenna tal-art u jħarsu l-qudiem li ma' żmien jaraw ikompli jikber f'masġar ta' żebbuġ tal-bidni.